Flaħar ġimma pajizna reġistra 20 mewta kawza tal-Covid-19 bitlet fatalitajiet oħra fl-aħħar 24 sija. Fil-fatt kien konfermat li żewġ nisa ta' 69 u 82 sena kif kol raġel ta' 84 sena tilfu ħajjitom kawza tal-virus waqt li kienu rikoverati fl-isptar mater dej. Għalla l-ammont totali ta' fatalitajiet li ġu reġistrati fil-gżer Maltin tela għal-354. Ta' li bejn il-ħattu t tnejn ġu reġistrati 213 il-kaz ġdijt ta' COVID-19 sabiex il-kazi totali reġistrati me meta bdiet il-firxa tal-pandemija f'pajizna t-jamunta għal-26748. 2149 kas fl-axħar ġemma biss. Bekk il każi attivi għadhom fuq it-3000. Skonti ċentru Ewropew għal prevenzjoni u l-kontroll tal-mart infettiv, il-persistenza ta' kazi ġodda fil-pajis frott il firx għawija tal-variant Inglis għal il poplu Malti għawċi. Għada et poġġi li l-Malta blola trend ta' kazi ġodda ras l ras meta' qabbel mal tal-pajizi Ewropej Biftit inqas minn 14.000 każ ġdid reġistrat fl-aħħar xarejn u nofs. bitt tnejn iskej il-kolla ta' pajizna ma' fetħux b'mod fiziku u la' li l-istudenti permezz ta' lezzjonijiet virtuali wara l-aħħar miżuri mħabra bil il illi il-pajiz jiprofa jirazzan il-firxa assistenti tal-pandemija għal-plisforzi kolla tal-frontliners fl-isptarijiet lokali.